Psalm 49 li qrajna fl-ewwel lezzjoni insibu dal-vers. Ħadd ma jista' b'xi mezz jifdil il-ħuħ jew jagħti lill-Alla il-prezz tal-fidwa tiegħu. Oli wisq il-prezz ta' ħajtu u qatt ma jkun biżżejjed. L-Iskrittura tagħmilha ċara li l-bnedmin kollha huma priġunieri tal-Alla u jinsabu taħt kundanna, dik hija l-qagħda tal-bnedmin, hekk tgħidilna l-Iskrittura, u l-unika mod li jinħelsu huwa billi jitħallas riskat. Bl-Ingliż ngħidulu ransom, jiġifieri l-ħlas li dari kien jitħallas prezz biex jiġi liberat l-iskjav. Riskat. Il-problema hi li dan ir-riskat impossibbli jitħallas minn sempliċi bniedem kwalunkwe. La lih nnifsu, jiġifieri biex jeħles lil nnifsu u wisq iktar għal ħuħ, għal ħadd ieħor. Ħadd ma jista' b'xi mezz jifdil il-ħuħ jew jagħti l-Alla l-prezz tal-fidwa tiegħu. Għaliex? Għaliex? Għax ma nistgħux inkunu mifdijin bi ħwejjeġ korruttibbli, b'ħwejjeġ materjali, b'fidda jew b'deheb, bl-opri tagħna, bl-imġiba tajba tagħna, bil-karità tagħna, jew b'xi mertu li jiġi minnhom. Ebda ħaġa m'hawn xejn, assolutament xejn, li hi effikaċi effettiva biżżejjed. U tipprova kemm tipprova ma jirnexxilekx għal xejn. Ir-riskat tagħna, il-prezz irid ikun ta' valur oħla minn kwalinkwa ħaġa umana. Rajna, oli wisq il-prezz ta' ħajtu qatt ma jkun biżżejjed. L-Apostlu Pietru wkoll fl-ewwel epistola tiegħu jgħid lilna tafu li mhux bi ħwejjeġ korruttibbli, b'fidda jew b'deheb kontu riskattati, mhux b'dawn, iżda b'demm prezzjuż bħal ta' ħaruf bla difett u bla teba, id-demm ta' Kristu. L-aħwa li kla tal-mulej tfakkarna li Ġesu Kristu veru bniedem imma wkoll veru Alla ħallas dan ir-riskat għal fidwa tagħna bil-mewt tiegħu bis-sagrifiċċju mdemmi fuq is-salib. Ir-riskat li lilna tagħna l-libertà. Ħelisna mis-sentenza u l-kundanna li kienet fuqna. Ir-riskat li qatt u b'ebda mod ma stajna nħallsuh aħna. Dak li kien impossibbli għalina, Ġesu kien impossibbli. Fil-fatt rajna imma Alla li l-ruħ jifdi mis-seta tas-saltna tal-imwiet. Kemm sabiħa dik il-kelma? Imma. Dik l-imma. Ma tistax tħallas ir-riskat. Inti ma tista' tagħmel xejn, assolutament xejn. Imma Alla jista'. Imma Ġesu ħallsu dak ir-riskat. Allura l-aħwa hija anke llum kif qed ninġabru madwar il-mejda nifirħu. Nifirħu nitennew din l-għotja, dan il-grazzja, dan il-favur mhux mistħoq li All-Oġbu jagħtina. Jagħti lilna li aħna mbagħad irrispondejna u hemm minna fih. U taħajtu għalina billi miet għalina ejjew nirrispondu billi nagħtu ħajjitna għalih mhux biex immutu ma biex ngħixu għalih. Din hija s-sejħa wkoll li Alla jagħmlilna kull darba illi aħna ninġabru biex niċċelebraw l-ikla tal-mulej.